u anka lil dawk il-leżi saħħa Maltin li huma mifruxa madwar pajjiżi diversi u differenti. Ejja nitolbu konxji biex nirċievu l-kelma li Alla għandu għalina llum għaliex hija kelma rikka u mimlija laħam revelazzjoni u forsi affarijiet li noħduhom for granted jew ma naħsbux fuqhom nibdew nirriflettu anke iktar fuqhom biex aħna nkunu nistgħu ngħixuhom. Nitolbu flimkien, Misa Qadis, grazzi tal-kelma tiegħek. Għatini llum nitolbok revelazzjoni, għarfien tal-kelma qaddisa tiegħek, tal-Word Glorious li int l-estejt għalija, li xtrajt għalija b'demmek u li inti tixtieqni li jiena ngawdi u nqum għalih u nqum biex ngħixu u jsir realtà fil-ħajja tiegħi. Dan nitolbok missier. Spiritu Santu għallimni jint illum u kompli trasformani f'isem Ġesu Kristu. Amen. Fil-ktib ta' Romani kapitlu 3, vers 23 skrittura popolari ħafna, illum ħankompli nitkellem fuq dak li bdejt nitkellem fuq xi ġimgħa tgħilu fuq l-isferi fis-smewwiet fi Kristu. Bl-Ingliż jgħidulhom heavenly realms. Meta nitkellmu fuq sferi, jew nkella kelma oħra nistgħu ngħidu dimensjonijiet, kulħadd jgħid dimensjonijiet, sferi. Nistgħu nsejħula wkoll dinjiet. Meta ngħidu dinjiet mhux bil-fors pjaneti. Dinjiet. Nistgħu nsejħulhom ukoll bl-Ingliż realms. Realms. Meta Adam u Eva, ovvjament, nħobb dejjem, mhux dejjem imma kważi ta' spiss nużaħħa, inħobb immur lura x'kien il-pjan oriġinali tal-Alla. Meta inti tkun taf xrid Kristu jew xi tifisser Kristu u jkollok id-dubju. Ara kif kienu fil-ġnien ta' Eden. Għax Ġesu huwa t-tieni Adam. Ġi jirrestawra dak li l-ewwel Adam tilef. Taqbdu, dik biss tiġa hija revelazzjoni għal ħafna Kristjani. Mela meta Ġesu ġi, ma ġiex biss biex jaħfrina d-nubietna, u grazzi mulej għal dik. Ma ġiex biex aħna nkunu mfejqa, u grazzi mulej għal dik. Imma Ġesu ġi biex is-saħta ta' Adam u Eva li daħlet fil-kreazzjoni jirritorna lura, jew nkella jirrestawra lura dak li permezz tal-waqa tal-bniedem fid-nub, jirrestawra lil bniedem lura għal pjan oriġinali tal-Alla. Għattaqbdu għahmadi. Jekk tifmu dik, il-Kristjani nsara kattoliċi u protestanti ortodossi, evangeliċi, pentekostali, whatever, jekk aħna l-Kristjani vera nifmu dik, tibda tifhem iktar il-pjan tal-Alla. Mod ġenerali u b'mod personali. Allura meta Alla krea lil bniedem, il-Adam u Eva u l-umanità, Alla krejhom fi sfera ta' smewwiet perfetta. Qed tifhmuha? U perfetta ħafna iktar ola milli aħna naħsbu jew ħafna drabi sissa ħsibna. F'Rumani 23 tgħid li aħna l-koll dnibna minħabba Adam ovvjament, u aħna tlifna jew waqajna jew ġejja mneżza mill-glorja tal-Alla. Ġieli tkellimna fuq il-glorja tal-Alla, il-glorja tal-Alla hija l-atmosfera tal-Alla. Meta il-kelma tgħidlek they fell short jew nkella naqsu milli jilħqu jew nkella tilfu dak il-privileġġ u livelli kienu jgħixu fihom, tfisser da kollu smawha. Tfisser, għax aħna meta l-Bibli tgħidlek waqgħu, aħna ħafna darba jiena f'moħħi meta nisma' l-kelma waqa' tfisser jien naf kont fuq xi siġġu u waqajt. Kont fuq xi bejt u waqajt. Taqax minn fuq xi bejt. Jiena kont fuq is-sellun u waqajt. Imma actually dik il-kelma għalkemm vera mill-livell ta' atmosfera ta' smewwiet tal-glorja tal-Alla fejn il-bniedem kien waqa, imma ma jfissirx letteralment waqaħa xi gambetta, tfisser li ġie mneżza.
Dik tfisser. Tfisser li tilef xi ħaġa li kien ikkreata għalija u fija. Tfisser li issa ma baqax fl-isfera realm, dimensjoni sopranaturali tal-glorja tal-la, ma baqax hemm u issa waqa' fi sfera f'dimensjoni u realm iktar baxxa. Qed taqbdu s'issa? Ħaddikom eżempju, u ħafna mid-drabi qabel ħafna minnkom din esperjenzajtuha. Meta inti tkun ilek tgħix fid-dinja, aħna l-bibja tgħidlek aħna kollha twelidna fid-dnub, twelidna misħuta, twelidna il-bot minn Alla, twelidna mitlufa, twelidna mejta. Allura meta bniedem ġenwinament jersaq lejn Kristu, x'jiġrilu, l-ewwel ħaġa kważi kull persuna li qatt qaltli li esperjenza hija iħoss paċi u jħoss il-preżenza inkluż fuq ġismu għalkemm hija esperjenza spiritwali imma moħħkom taffettwa innaturali. Jiġifieri il-kelma ma tantx inħobb nużagħha, imma ħa nużagħha biex ninfitehmu inħossu. Xi ħaġa spiritwali b'xi mod bidlitni, messetni u ħassejt, bl-Ingliż għandek żewġ kliem għal dik, felt or sensed. Sense and feel. Perceive. Kif tgħidha bil-Malti? Tipperċipixxi. Kont ħaġġelni nisbalja naħseb hemm. Ma insomma. Jiġifieri ġejt aware dik hija, araft ġejt aware. Li f'daqqa waħda xi ħaġa li ma tistax tara b'daw l-għajnejn naturali qed missek tbidlek u qed titrasformak. Moħħkom hawn. Għalhekk il-bniedem li jkun twieled minn ġdid ikun għadu qabel ma twieled minn ġdid mejjed u f'daqqa waħda qam. Ikun għami u f'daqqa waħda tjara. U tibda l-bidla. Adam u Eva kienu dejjem hemm jaraw ħajjin fil-glorja li l-biċċa kbira minna jekk mhux kollha kemm aħna għadna ma ħlomnijiex totali, għadna daqna biċċiet, kienu f'dik l-atmosfera. Glorja, perfezzjoni, paċi, ena. Biża x'inhi dik? X'idi biża? Mart, x'inhu Mart? Xejn, x'inhu l-limitazzjoni? Dak li llum għalina aħna bl-Ingliż aħna we strive to achieve is what they lived naturally. Dak li jiena u inti nippruvaw nilħqu, jew qed nilħqu u jekk tikber fi Kristu, tilħqu eventwalment fi Kristu, il-qofol u l-milja tiegħu. Adam u Eva kienu jgħixu hemm kontinwament. Ma kif dimbu? Mietu. Issa x'ġara. Meta darba jiena kont għadni ngħix l-Amerika, kont qed imur il-Bible College, u jiena meta kont il-Bible College, da bħal mhux kulħadd min jiġi mill-Knisja, il-Knisja jew River of Love jew komunità kulħadd għandu l-istess ġuħ, imma jiena kont imġewwaħ. Allura jiena kont imur il-Bible College iġa mimli. Mhux kont imur il-Bible College intella, kont iġa mimli. Sewwa mimli bil-kelma għax nitlob inqatta' ħima l-mulej. U allura niftakar darba spiċajt mill-iskola l-Bible College, kena tliet lezzjonijiet fil-ħodu, break, u mbagħad konna prayer school u mbagħad healing school, kull jum. Mbagħad wara, nispiċċa kont immur id-dar u kont immur nara TBN. U ħafna drabi kont nispiċċa noqgħod nara l-Benihin. Mhux Benihill, Benihin. Il-Benihin. U Benihin, dak iż-żmien qed nitkellmu issa iktar minn 20 sen ilu,
kien iġibu l-crusades tiegħu madwar id-dinja ta' nies fi u l-preżenza tal-Alla u ġieli mortin personali u nista' ngħidilkom temmen u ma temmenx qed li trid il-preżenza tal-Alla fil-meetings qabel kien ikunu tal-ġen. Tal-ġen. Sewwa. U niftakar kont mort u qed nixer television qed nara l-benħin. U f'daqqa waħda jiena ma nafx xejn ta' barra minnha, imma libt istazzjon, libtu u ġi xi riklam ta' waħda bis-sapun. Minn flok għamilt nadif, iktar ħamġetni. Qed tifhmu x'inhi ngħidilkom? U dak il-ħin, issa da mhux xi l-10 ta' blaxieta, xi setajiet li ta' wara nofsinhar jogħġbok. Tifhmu? Dak il-ħin letteralment niftakkara eżatt. Inħossek kara. Qed tifhmu xi ħaġa? Isni xi ħaġa ġiet issakjata minn fuqi. Kienet il-preżenza talla li jiena dak il-ħin dak il-sigħat kont qiegħed fiha. Kif rajt xi ħaġa minn għajnejja jew smaj li niktek l-Ispirtu Santu telaq. Mhux minn ġo fija, imma minn fuqi. Issa dik hija minima. Aħseb wara tkun fil-glorja talla u twaqqgħu fid-dnub. Dak li ġralhom Adam u Eva. Dik minima. Qed tifhmuha meta jiena u inti nidimbu qed nagħtu lok biex ninżaw mill-glorja. U meta inti tiġġustifika d-dnub tkun qed tgħidu lil Alla kieku kont jien Adam u Eva kont nerġa' nagħmel bħalhom. Għax qed naqbel magħhom. I'm agreeing with what they did. And if it was me, I would do it again. Amen. Fil-ktib ta' Ġenesi kapitlu 1, jekk taqra vers 26 sa 28, meta Adam u Eva kienu kreati, mhux biss Alla ħaloqhom fi xbija tiegħu, imma Alla ħalaqhom biex joperaw bħala rappreżentattivi tal-Alla fir-realm fl-isfera naturali tad-dinja. Imma Adam u Eva ma kienux biss ikkreati biex ikunu xbija tal-Alla, imma kienu wkoll kreaturi, l-unika tip ta' kreaturi li kienu jistgħu joperaw fir-realms sferi dimensjonijiet differenti, sew is-sfera dimensjoni ta' smewit u sew is-sfera dimensjonijiet tal-art. Huma kienu kreati għal Alla permezz tal-Alla u fihom kellhom l-Ispirtu tal-Alla. Kif nafu li Adam u Eva kellhom l-Ispirtu tal-Alla fihom? Issa ismawni di. Adam u Eva kienu l-unika kreaturi li l-Ispirtu tal-Alla kien jabita fihom. Għalax il-Bibja tgħidlek Alla ma jfissirx l-Ispirtu tal-Alla mhux fil-Spirtu tal-Anġli. Imma meta nefaħ il-bniedem, meta Alla nefaħ fil-bniedem, Ġenesi 2:7, u għallu nefaħ fih u sar ħlejqa ħajja. Dak tfisser li l-Ispirtu tal-Alla daħal fil-bniedem, dak m'għamlux mal-Anġli. Issa meta l-bniedem jitwiled minn ġdid, x'jiġrilu? L-Ispirtu tal-Alla jerġa' jidħol fil-bniedem. Qed tifhmuha kemm powerful din? Halleluja. Believe it or not, fil-Ħibru hija l-kelma nefaħ. Nefaħ. In-nifs tal-Alla fih. Is-Sadam kienu wkoll ikkreat biex jopera bħala Alla għażajra u jkun il-management, il-manager jew jimmanġja il-kreazzjoni tal-Alla. Adam kien ikkreat biex jista' jopera f'żewġ realms. Realm ta' smewiet li fih iktar minn realm wieħed u realm naturali tad-dinja. Earthly realm and heavenly realm. Tifhmuha differenza? Issa, daw it-tnej qabel ma daħal id-dnub kienu ħaġa waħda. Kwanta taf li daw it-tnej kienu ħaġa waħda inti? Il-ġenna
tal-art, il-ġenna fuq l-art. Il-bnedmin, qabel ma daħalnu, kienu joperaw fil-ġenna imma li kienet invadiet l-art. Adam u Eva setaw joperaw fil-ġenna fuq l-art. Aħna nafu wkoll li Adam u Eva kienu jikkomunikaw mal-annimali. Kienu jikkomunikaw meta s-serb kellimhom ismawni. Meta ħafna drabi aħna niġu impressjonati mingħajr ma nafu mill-cartoons, mill-films, u nimmaġinaw li xi serb iswed dar mas-siġra u ġie u jkellem il-Adam u Eva. Ma kienx dak is-serb. Ma kienx dak is-serb. Dak sarek wara id-nub. Issa, xi darba nagħmlu studju fuq għadin, imma meta Adam u Eva kellmu lis-serb, tinotaw li il-Satana, il-Luċifru, tinnotaw li ma kienux sorpriżi lis-serb kellimhom. Ma ħadux għata li kellimhom is-serb. Għax kienu, issa, hemm xi ħaġa importanti, xi ħaġa interessanti, li fir-realm spiritwali di jaqbduha sew, jaqbduha sew, ngħidulkom għal-ġittiek qed ngħidlek aqbadha sew. Tiftakru ħana għamilna qara side track. Tiftakru Pawlu jgħid fit-tieni Korintin kapitlu 10, vers 4-5 tgħidlek aħna njaslu kull ħsieb li kontra l-għarfien ta' Kristu. Issa aħna nemmnu li titoqgħod attent xi tajt, imma l-Bibja tgħidlek titoqgħod attent x'taħseb. Għax fir-realm spirituali x'taħseb hija lingwa. Moħkom hemm. Fil-ktib ta' Ġenesi kapitlu 6 vers 1-2 tgħidlek il-Bibja tgħidlek Alla rid jiġġudika d-dinja għax il-ħsibiet tal-bnedmin kienu kontinwament korrotti ħżina u ħasra. Issa fir-realm spirituali fil-ġenna ma jitkellmux la bl-Ingliż, la bil-Awċi, la bit-Taljan, laqas bl-Spanjol, fil-ġenna taħseb u titkellem. Fir-realm spirituali. Tifmu kemm importanti li inti you protect and you guard your mind. Għalhekk inti tittoqgħod attent minn vuċijiet esterjuri ħalli ma jinfluwenzawlek ġdin. Is-suke. Għalhekk il-Bibja tgħidlek skont mal-bniedem jaħseb hekk quddiem Alla. Kapix? Għodu attenti għal min irid jikber biex jopera fis-sfera fis-sopra natural, fis-sferi ta' smewiet. Ipproteġi moħħok ħsibietek. Ħanitkellmu fuq malaj dal-waqt. Għidlu Spiritu Santu kellimni. Amen. Allura naraw li l-Adam u Eva setgħu jikkomunikaw ma' din il-kreatura, issa mhux ħadħol fid-dettall kollu, imma ħanilkom wis probabbli kif kien jidher dal-kreatura li aħna f'moħħna dejjem rajna serb fl-istampi. Ma wis probabbli kien xi tip ta' kreatura sabiħa. Nafu li kellu is-saqaj, hemm ċans li wkoll kellu xi tip ta' ġwienaħ u kien sabiħ ħafna. That's right. Issa, ma rridx nidħol fid-dettall, imma hawn min jaħseb li xitan kien kerub skont Eżekjel jekk tgħid. Imma wkoll hawn min jaħseb li hemm xi kultant il-kerub jista' jkun ukoll serafim. Issa dik mhix importanti issa u x'inhu l-aqwa li fi Kristu għax issa dawk kollha li huma waqgħu ma taħt saqajk fi Ġesu Kristu. Imma tkun fi Kristu. All right? Issa, mela meta inti l-anġli kollha ġew ikkreati fin-nar. They are created in fire. Seraphim huwa a fiery, saħna jgħidu serp, inti ħafna minnkom ħadaraw xi serp kollu jaqbad, m'għandux jasemek. Le. Hija klassi ta' kreaturi, imma msomma dik xi ħaġa oħra. Il-kunċett huwa da. Mhux qed ngħidilkom biex ħana ngħidilkom x'tipu x'kellu ma kellux. Il-kunċett huwa di li Adam u Eva kien jopera f'dik l-isfera. Adam u Eva kienu joperaw f'dik l-isfera. Fil-ktib ta' Ġenesi 1-3 naraw li meta Adam u Eva dimbu huma u jitkeċċew il-barra skont Ġenesi kapitlu 3 vers 24 tgħidlek Alla keċċjahom il-barra lill-bniedem u poġġa kerubin at the east of the garden, jiġifieri fil-xiġi east bil-Malti. Il-vant tal-ġnien ta' Eden.
U ma tara il-kerubin, għallu da xaħbat, għallu xeħ, veru. Kien imdorri jara dal-affarijiet Adamu u Eva. Issa ħanilkom ħaġa. Ħafna mill-nies Kristjani li salvaw, grazzi mulej li huma salvati u ħajmur il-ġenna, ġili jettilkom u ma nafx jekk tiftakrux li l-biċċa kbira tal-Kristjani ma jwettqux il-pjan tal-Allah f'ħajjithom. U l-biċċa għalkemm sejrin il-ġenna. U l-biċċa kbira tal-Kristjani jibqgħu baby spiritualment. Minħabba ħafna minnhom imorru jekk imorru għax ħafna drabi imorru knejjes li jżommuhom babies lill-poplu tiegħu. Imma ħafna jiena u inti ġejna kreati, ġejna irrikreati, mhux kreati, irrikreati, new creation, recreation. Ġejna irrikreati biex aħna nerġgħu noperaw bħala Adamu u Eva. Imma jrid ikun hemm ħajja ta' konsagrazzjoni u dedikazzjoni. Għax inti kif jgħid bl-Ingliż, you don't ascend automatically, ma titlax, ma tikbirx, ma tqumx f'dik ir-realtà just għax tgħid Ġesu Kristu nħobbu jew Ġesu nemmen fih. Hija available għalik, imma inti tittikber. Inti tittikber. Amen? Alleluja. U naraw li fil-vand kien hemm xabla tan-nar li kienet tibgwardja jew tipproteġi il-postijiet kollha għadħul tal-siġra tal-ħajja. Il-kerubini kienu jiggwardjaw gwardjani, taf xi tfisser gwardjani hu? Ġem il-kelma to watch, gwardare. Gwardjani. Il-kerubini fil-Bibja turi li l-gwardjani il-watchers bl-Ingliż forsi, imma qabli mbagħad dik ħaġa oħra, kienu jiggwardjaw il-ġnien ta' Eden. Issa, meta ngħidu ġnien, mhux qed ngħidu xi ġnien bħal San Anton ta' San Anton Gardens mdawwar bil-barbed wire jew b'xi ġnien ta' sejje. Qed nitkellmu fuq realm, sferi. Allura il-kerubini ħafna drabi hemm fl-iskrittura tal-limna li kienu guardians of realms. Ħanejkom xi ħaġa oħra. Kemm minnkom tħobbu taraw superheroes movies? Inħobbhom nara. Ġrajthom Guardians of the Galaxy? Mhux qed ngħidkom li huwa bibliku, imma hemm veritajiet fihom li huma bibliċi. Guardians of realms. Anġli, il-kerubini, kienu gwardjani ta' sferi. U hekk naraw meta kienu jiggwardjaw, jiwwaċċjaw, jipproteġu l-Eden. Issa, iċ-ċavetta hija li inti tgħix fi Kristu u tkompli tikber fir-revelazzjoni ta' min int fi Kristu, ta' Kristu x'għandu għalik u tikber fil-wird kbir li Alla lesti għalik fi Kristu Ġesu. Però ħanejdilkom ħaġa. Il-moment li inti tiġi switched on, all hell will break loose against you. Ġifieri, meta inti f'daqqa waħda tqum tixer, ftakar, Ġesu jgħidlek qumu fil-Ktieb ta' Eżajja, poplu li kien rieqed meta ra id-dawl. Meta inti tersaq lejn Kristu u inti tqum għar-realtà issa li int kreatura ġdida u salvatu ta' Kristu maqsud bid-dem ta' Kristu, daqqa waħda tqum. Imma wkoll iqumu d-demonji biex iwaqfuk minn dak li Alla għandu għalik. Issa żomm ma' Ġesu Kristu, għax id-demonju m'għandhom l-ebda seta' imissuk jekk inti tibqa' fi Kristu. Ma għandhomx letteralment ħanejdlek, ma għandhom seta' imissuk hekk ara. U tiġi tgħid li milli nidneb naqra l-ewwel hemm ara jaħtfek dak il-ħajn. Eternità hija twila ħabib. Luċifru kien kerubi
kien ċerub. Ok? Kien jipproteġġi wis probabbli il-ġnien tal-Eden. U b'xi mod hemm possibilità li meta Alla poġġa dan il-kerub biex jieħu ħsieb il-ġnien, l-Eden, il-ġenna l-isfera ta' smewwiet li kienet ħaġa waħda mal-isfera tad-dinja, ipprova jieħu iwaqqa il-Alla. Ġi waqqa ġifieri bħal maħna bil-Maltin idu twaqqa gvern. Ġifieri waqqa l-governanza tal-Alla. Rrid joħodha kontra Alla, ma ismawni. Prova jagħmel hekk billi juża, this is powerful, Holy Spirit help me. Billi juża kreatura li tista' topera fiż-żewġ realms. Taf li inti id-demonji ma jistgħux joperaw mingħajr ġisem? Taf li inti l-anġli ma jistgħux joperaw mingħajr il-permezz tal-bniedem li jitlob? Mhux taf xejn meta tisma' xi predikatur jgħidlek li l-bniedem l-uman huwa ċ-ċentralità tal-kreazzjoni tal-Alla. Neħħi l-bniedem kif Alla kreah and you will bring complete chaos fil-kreazzjoni tal-Alla. Ibda raġel jgħidlu mara, ibda mara jgħidla raġel, ibda mara jgħidla qattus, ibda raġel jgħidlu kokkodrill u ġib kaos u tirrelisja l-infern fuq pajjiż. Tabda xi ħaġa. Amen aħwa. Illum il-ġurnata l-istess qed isir, ta? Ħafna minn għalihom li ħajwaqqaw l-Alla żofjet, ħajwaqqaw l-Alla fuq tron u jaħsbu li Alla huwa intimidat. U qed jibża, u qed iħabbar, qed iħawwat, qed iħokk xaru rasu ħarja x'ħajbax ma jafx x'ħajbad jagħmel, ma jistax isibilhom kaptu. Kull ma jagħmlu hija qed iħaffru l-ħofra iktar fil-vont. Allura il-kerubini huma protetturi, protectors, guardians of realms. Issa din għaliex importanti għalina. Għax meta jiena u inti, l-iskrittura tgħidlek fi ktieb ta' Efesin kapitlu 4 vers 11, Ġesu Kristu huwa li ġi imtella fi smewwiet, mhux fil-ġenna biss, fi smewwiet, imma fuq l-ogħla smewwiet. La għandek smewwiet fisser hemm iktar minn sema waħda. Meta ngħidu sema mhux qed nitkellmu fuq l-isħab, qed nitkellmu realms, heavenly realms. Issa skont Efesin kapitlu 2, vers ta' inti qiegħed ma' Ġesu Kristu fuq l-ogħla smewwiet, fuq ir-realms, fuq is-smewwiet l-isferi kollha fuq l-ogħla waħda. Allura inti meta inti teopera ma' Kristu, daw kollha jsiru taħtek. Imma inti topera ma' Kristu, taħ l-istess taħbita ta' qalb ta' Kristu, l-istess moħħ ta' Kristu, għalhekk l-unika mod li inti tista' taċċessa ir-realm ta' smewwiet fi Kristu huwa li timxi bih moħħ Kristu. Li aħna tiġà rċevejna bħala wirt. Tabda xi ħaġa? L-aħma jibsa din lejla? Aħna għandna moħħ Kristu. Amen, eżis aħwa? Morru fi ktib ta' Efesin. Halleluja. Efesin kapitlu 1, skrittura li għandha tkun immemorizzata u printjata fl-ispirtu tiegħek. Imbirek Alla vers 3. U missir Sidna Ġesu Kristu li berikna b'kull xorta ta' barka spirituali. Ismawa, fis-smewwiet fi Kristu. Mela, kull ma għandek bżonn huwa diġà lest għalik. Ma tgħidlekx fil-ġenna, ħafna drabi aħna naħsbu li meta titkellem fis-smewwiet tiġi saltnatek u jkun li titin kif fis-sema jew fis-sema hekk ukoll fuq din l-art. Vera li reda tal-Alla hija perfetta fis-sema u fil-ġenna, il-ġenna hija waħda mill-isferi, waħda mir-realms. Imma there are many other realms. Kull realm, kull sfera, kull dimensjoni għandha saltna u għandha tron. Battu għadi? Kull sfera għandha saltna u għandha tron. Prinċipati, tronijiet u qawwiet u saltniet.
Amen, għamma? Alleluja. Mela. Thank you, Jesus. Efesin kapitlu 2, vers 6. Ara xi tajt il-kelma tal-bulej, din hija skrittura tomoda kemm tomoda dejjem toħroġ il-ġus minna. Lidna għajjimna miegħu mhux warajh, miegħu. U edna fis-smewiet, mhux edna fil-ġenna, edna fis-smewiet ma' Kristu Ġesu. Isma' biex fjuri fi żminijiet li ġejjin li aħna qegħdin fihom, lana blaqis tal-grazzja tiegħu bit-tjieba li wara magħna fi Kristu Ġesu. Morru fi ktib ta' kapitlu 4, Efesin, ara xi tgħid vers 11. Vers 11 rigward hija il-profeti, skużawni. Vers 8. U għalhekk tgħid l-Iskrittura talla floli jassar l-sira ta' don il-bnedmin tela xi jfisser dan għajr li u niżel ukoll fl-inħawi tal-aktar tisfel tal-art, dak li niżel huwa dak li tela fuq ismawha. Ismewit kollha. Ismewit kollha ġifieri, he is above all heavenly realms. Ma' Kristu, inti, we are above all heavenly realms. L-unika kreazzjoni fid-dinja li tista' taċċessa heavenly realms, sferi, dimensjonijiet ta' smewiet u sfera tal-art u għal-bniedem. Imwieled miġdid ikkonsagra tal-Alla. Amen. This is powerful. This is powerful. Amen, aħwa? Fi ktib ta' Kolossin kapitlu 1. Oh, Holy Jesus, xwirt kbir, glorious, bombastiku, ta' barra minnaw, Ġesu għamel għalina, tal-bliħ, halleluja. Gloria għal-mulej. Amen. Isma waħna, vers 13. Xellisna mill-ħakma ta' dlam u daħħalna fis-saltna ta' ibnu l-maħbud, vers 13. Issa, li biħadna l-fidwa l-maħfra d-nubiet, ħankompli naqraħħa, vers 15. U xbija tal li ma jidirx. Il-kbir fost eħleja kollha. Għax fih kien maħluq kollox fis-sema u fl-art, dak kollu li jidir u dak kollu li ma jidirx. Ismawa ġejja, troni, ħakmiet, prinċipati u setat. Kollox biħu għalih kien maħluq. U li ju qabel kollox u kollox fih hija tiżom. U ras tal-ġisem kollu. Mela ras fej qiegħda? Fuq da kollu. U ġismu fej qiegħda. Imma fuq da kollu. Qed tifhmu kemm importanti l-Knisja taġixxi f'armonija f'qbil mar-ras. Ismawni, mokkom hawn, il-mulejtina l-grazzja nifmu b'revelazzjoni. Meta l-Knisja ma toperax mar-ras, Alla ma jista' jagħmel xejn fuq din id-dinja. Issa tifhem ma tifhimx mhux studja. Jekk il-ġisem ma japerax ta' Kristu, mar-ras ta' Kristu, ix-xitan jieħu over. Għax l-unika bniedem, l-unika kreatura li jista' jaċċessa is-sema u l-art huwa il-ġisem ta' Kristu li għandu żewġ naturi, naturali u divina. Issa l-awtorità Kristu tiġà hija kollha tiegħu, imma peress li huwa jgħix fis-smewiet, jrid jopera fuq din l-art permezz ta' ġismu. Ħok rasik. Ħok zaqqek. Amen aħwa. Halleluja. Fit-Testament il-qadim kontu tafu intom meta Alla qal per eżempju Salamun biex jibni t-tempju, taħ id-dettalji biex it-tempju jagħmlu fuq xbija ta' kif kienet l-Eden. X'kien imdawwar li bl-Eden? Kerubini u serafini.
x'kellu fuq il-ħitan il-tempju? Kerubin u serafini. X'inhu l-post l-aktar qaddis? It-tron tal-Alla. Fejn jiena miegħek, jiena u inti fi Kristu, ma fi Kristu! Fejn jiena u inti? Fuq it-tron. Mamma mia. Jista' jkun li ħafna Kristjani waqt li qed jistennew it-tama li jiġu maħtufa fir-rapture li biex imorru l-ġenna, praise the Lord, hallelujah. Jista' jkun li qed ninsew li Alla ġabna ednin suppost noperaw mill-ġenna jew kellha mill-postijiet, realms, sferi fis-smewwiet fi Kristu Ġesu. U minn flok noperaw minn ġodin id-dinja biex nilħqu l-ġenna jew is-smewwiet, aħna suppost noperaw mis-smewwiet biex aħna nbidlu d-dinja. U ninvadu d-dinja peress li jiena u inti nissejħu ambaxxaturi bl-Ingliż ambassadors, imma nħobb nuża l-kelma conduits. Għalhekk aħna minn issa msejħin biex nimxu fir-realtà tar-realms sferi tas-smewwiet fi Kristu. Dan li naraw l-apostli jagħmlu l-Pawlu, l-apostli kollha Ġesu Kristu nnifsu. X'għamlu? Rajna il-Ġesu, il-Pawlu, l-apostli Pietru, l-apostli l-oħrajn, id-disċipli tat-Testament il-ġdid fl-Atti tal-Apostli, x'narawhom? Naraw jinvadu bliet, jinvadu postijiet. Kif jidħlu huma kollox jibbidel. Għaliex? Għajlaqqa waħda fejn għandek ċittadin li verament qed jopera malla, tas-saltna talla, is-saltna talla tiġi fuq dak il-post u kull saltna oħra ikollha tmil. Hallelujah! Hallelujah! Thank you, Jesus! Amen! Kristjani jeżis madwar Malta u Għawdex. Il-coronavirus mhux l-ar ħaġa li rat id-dinja. Ħafnar għadu ġej. Eżatt. U l-infern qed jiġi irrilisjat fuq din id-dinja. U jekk inti ma tqumx għal post tal-wirt li Kristu ħataf għalik u tkun dik il-persuna msejħa midluka u maqtuqa għal Alla, id-dnub, il-mart, is-saħta, il-dak li jrid ix-xitan jaħtfek u jibilek. Għalhekk kun mibni, kun mimli, ħalli inti tirrenja u tiddomina fuq din l-art ma' Kristu Ġesu Sina. Hekk tgħid fil-Ktieb tar-Romani kapitlu 5 minn vers 17. Morru qrawha, meditawha, germuha, għaxruha, imexximxuha. Dak li tgħidha. Permezz tal-abbandanza tal-grazzja li ġiet mitija lilna u permezz tal-ġustifikazzjoni li għandna aħna fi Kristu, aħna msejħin biex nirrenjaw fuq din ir-realm tal-art. Għax issa aħna ċittadini tas-sema. Glory, hallelujah, shout hallelujah! Amen! Aħna nkunu msejħin biex nkunu protetti mill-vaċċinijiet, folots li jmarduk u joqtluk. U għax Malta ħafna nies qalbhom tajba. Għax l-Amerika tgħix kemm hemm tobbat jiġu ssawjati. Ma niqafhem. X'isa dak li sar. Imma semgħu mill-profeti tal-Alla. Mhux il-xi soċjetà iħajġek minn Luċifru. Moħħok hemm, għamel int, it's your life. Amen. Hallelujah. Aħna msejħin, jekk ngħix ma' isma' din mhux għal kulħadd, rajt? Din mhux għal dak jiena mmur knisja. Għax jiena nħobbu l-bambin, dan mhux għalik. Dawa għan-nies li huma msejħin li jridu akkosta kollox jimxu u jgħixu, jieħdu nifs il-ġewwa u jieħdu nifs il-barra, Kristu Ġesu, Kristu Ġesu, Kristu Ġesu. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you, Lord. Gloria lilek mulej. Kulħadd jgħid jiena dik il-persuna. U emmina
u imxi fija. Amen. Raġel, mara Alla li huma mlibsin bl-isfera ta' smewit li l-biss li l-iskrittura tgħidlek l-ebda arma msawra kontra tagħhom, l-ebda virus, l-ebda marda, l-ebda attakk tal-għadu ma jisternixxi kontra tagħhom. Amen. Taf kemm intaqa' ma' Kristjani jgħidu li nħobbu l-malej naqra l-bebbja. Mbagħad induna. Skużi, ħanilqgħu waħda minnha, waħda biss minnhom. L-anżita għar-raġel. L-anżita għall-mara. Insa kollox xemmu ħajaħdem. L-anżita tal-pastor. L-anżita tal-Prim Ministru. Naqbel ma' l-Prim Ministru f'kollox żgur li le. Imma ma jistax nabodu. Ma jistax jiena nkun kattiv aħdar u nippretendi li l-protezzjoni tal-la taħdem fuq ħajti. Dak insemmilkom affarijiet li ma komuni da. Għax imbagħad hemm affarijiet li f'sigriti. Jien ma narahomx imma Alla tjaru. Imma qgħod attent għax hemm affarijiet li narahom ukoll. Ma tagħmel int. Amen. Halleluja. Ftakar il-ġnien da Eden moħħkom. Malajna u inti msejħin biex ngħixu fl-isfera ta' smewit fi Kristu Ġesu, ġifieri AKA is also known as Eden. M'hemm ġnub. Il-post qaddis ma jidħol ġnub, għalhekk ma jidħol ebda demonju. Issa tista' jkollok ċertu dnubiet, meta jgħidu ċertu dnubiet ġifieri. U għal żmien ċertu żmien iħenna li għax ma tafx għadek balalu, jew balala, u għax forsi m'għandek ċertu informazzjoni Alla iħenna li imma wansi dik berra li beda jippretendik li inti tkun dak li taf tipprattika, żadhom. Toqgħodx ġib li l-iskużi lili. La tfal tiegħi da bħal tfal tiegħi. Alla jopera magħna bħal maħna noperaw meta noperaw sew ma' wliedna. Meta noperaw sew, għax aħna mhux dejjem noperaw sew. Sewwa li tfal tiegħi meta kienu żgħar, konna nagħmilhom ċertu affarijiet imma issa mhux qed nagħmilhom kollox, issa mela int. Issa dak li qed nippretendi minnek int għamlu. Mhux daddy jagħmilu le ma daddy ma jagħmilek xi jagħmel int. Insa taf x'għamel, għallimtek u rajtek issa mela. It's called responsabilità. Ġifieri tkun kapaċi tkun tagħti respons lura. Respons qabli. Kapaċi tirrispondi lura b'mod favorevoli għax taf, m'għandek skuża. Amen? Halleluja. Aħna jiena u inti imlibsin dir-realtà. Aħna jiena u inti imlibsin dir-realtà da. L-iskrittura tgħidlek meta l-Ispirtu tal-Alla jiġi fuqek u intom tiġu mlibsa. Amen? U x'jiġrilek meta inti tipprova meta tieħi tagħmel kompromess ta' dnub? X'jiġrilek? Titninsa. Eżid. U għandek ħafna Kristjani jimxu madwar it-toroq bil-patata barra, spiritualment. U bil-ħarqa xi wħud minnhom. U bil-gażaża. Grow up. Ejt dak taħdejk. Grow up. Rise up and shine up. Amen. Alleluja. Sfortunatament ħafna mill-Kristjani kif jisimgħu xi messaġġ bħal da, dox messaġġu. Ara, mhux għalik. Tħabber rasek xejn. Da għal ċertu nies li għażlu jgħixu li mhumiex kontenti jqogħdu fil-bib ta' barra. Jillustraw l-ewwel għadba. Diwa għal nies li huma mxenqin bil-ġuħ bil-għaġġ u ma jagħmlu l-ebda kompromess ma' ħadd u ma' xejn għax għalihom kollox huwa Kristu ma tista' tirsihom b'xejn. Halleluja. Amen. Thank you Jesus. Fil-ktib ta' Efesin kapitlu 6 marwe. Halleluja. Worship. Efesin 6. Qed tieħdu pieċi? Qed nuħu pieċi? Amen. Grazzi mulej, ejja ħammorru niklu fi kollha. Il-figolli kulu kemm minnhom kemm tistgħu issa għax fil-ġenna m'hemmx figolli. Le ma nafx kemm xi.
mhux ħaġa salem il-figolli wkoll. Għax li tikol figolla mhux nub. Importanti li ma tikolx il-figolli kull ma dar. Mela vers 12. Għax il-ġlida tagħna, Efesin 6 vers 12, mhijiex kontra d-demm u l-laħam, imma kontra ismaw setat, kontra l-qawit, kontra il-prinċpijiet ta' din id-dinja ta' dlamit, kontra l-ispirti ħżina li jamru fil-wisa ta' smewet, ġifiri, wisa ta' smewet, ġifiri, heavenly realms. Dik fisser. Tifmu mela aħna meta jekk kiena winti, bil-grazzja tal-la u bl-għajna tal-la u minn punto di vista tal-la, Alla teġa tagħna dak kollu li għandna bżonn. Amen. Noperaw hemm, jiena winti taf x'nagħmlu? Dal-pajjiż jiġi trasformat. L-Ewropa tiġi trasformata. Amen. Halleluja. Issa mhux xab xejn ix-xitan irid iwaqqak biex toqgħod tikol it-trapp u biex inti ssir il-lunch tiegħu fil-ħodu wara nofsinhar u fil-raġija. Għax ix-xitan jikol it-trapp kuljum. U bħalma dejna nitpritkaw dal-aħħar, jekk inti tikol it-trapp kuljum, inti ssir il-lunch u d-diner tad-demonju kuljum. Imma jekk inti tażel li tgħix verament fi Kristu ma' Kristu għal Kristu u Kristu jippossedilek kull ċellola ta' ġismek, u mbagħad nibdew naraw rux meta nies posseduti, ma minflok bix-xitan bil-qawwa tal-Alla. Hallelujah! Thank you, Jesus. Amen. Il-ħażen fl-isferi spirituali. Ovvjament hemmhekk bħalma tafu mhux qed jitkellem fuq il-ġenna, żgur li le. Jitkellem fuq sferi, realtajiet, realms fl-ispirtu, dimensjonijiet. Jekk il-Knisja ħad tikber f'daw ir-realms, id-dimensjonijiet, sferi ta' smewiet, tibda taċċessa daw l-isferi tal-Alla skont il-glorja li hemm lesta lina fi Kristu? Moħkoma. Mela żminijiet tal-aħħar għall-Knisja għandu bkunu aħjar mhux ħar. Infakkarkom, tinsew qatt jasal kemm jasal l-aħħar ta' żmien u l-Knisja tkun għadha hawnhekk mela tbaqanna iktar x'nibrillaw u x'niddu għax Ġesu ġej għall-Knisja glorjuża. Amen? Jiġifieri l-Knisja meta ara ħanejlek x'ħajġri. Dinja kif qed nimmaġina jien għandi immaġinazzjoni fertili qaddisa glorjuża mbirka. Halleluja. Jien qed nimmaġina hekk ara. Li l-Knisja tal-Alla tant tiġi ħuġġiġa tal-glorja tan-nar tal-Alla li d-dinja tobżoq hekk. Ma nistax nifirħu għalikom. Kollhom jimbesqu mid-dinja. U jiġi Ġesu jintaqa' man. Hallelujah! Amen! Amen! Għaliex Ġesu ġej għal dik il-Knisja li verament hija remnant bil-Ingliż, is-separata, qaddisa, poplu warra pal-Alla, bħalma naraw nies li rnexxilhom jirrilisjaw is-sferi ta' smewiet fuq din l-art. Daniel, Elija, Inok, Elisha, Elisew, Ġeremija, Pietru, Pawlu, Filippu, dawn nies li fej marru, bidlu saltni, taf li bidlu saltni. Għax is-saltni ta' dinja jiġu taħtom. Amen. Sejna nemmen li aħna qegħdin ngħixu fi żmien ta' fejn Alla tisawwa bil-qawwa tal-Ispiritu Santu b'mod glorjuż dawn iż-żminijiet. U xi ħaġa tbaqbaq halleluja fis-smewiet. U dal-waqt ħad tiġi msawba fuq l-umanità kollha. Int lesta biex bl-Ingliż tgħid to ascend. Ġifieri kif tgħid? Titla' to ascend, to go higher. U tqum għal daw ir-realtajiet fi smewiet fi Kristu li huma parti mill-wir tiegħek. Kolossin kapitlu 3 u ħanamluha talba ħan nispiċċaw bdi. Glorja l Ġesu. Ismawni, moħkom. Ismawni. Ara ma tmux taħseb li għax inti ta' Kristu u hekk għandek tkun mhux ħajkollok tentazzjoni. Anka Ġesu kellu tentazzjoni. Imma kif eliba Ġesu?
iktar ma tissaħħaħ spiritualment, iktar toqtol bil-ġuħ il-ġisem. Iktar ma titmal ġisem, iktar tillimita dak li Alla jrid jagħmel fik. Alla m'għandu bżonn dal-ġisem kollu biex jopera. Traba minnek biżejjed. Traba minnek. Allura tagħtix wisa lill-ġisem. Tagħtix wisa lill-ġisem. Tagħtix wisa għal ġibdiet tal-ġisem tiegħek li jmorru kontra ir-reda Alla li fl-aħħar mill-aħħar int stess ħadbati. Kemm ħaddu middu dik il-montanja? Kemm ħaddhom taħli ħinek? Isma' żemni għaddejta. U kull wieħed minnkom titaddu renta kont tas-sajħa tagħkom tafu. Mhux ħadd isbilkom is-salvazzjoni jekk kien salvat, imma kull wieħed minnkom titaddu rendu kont tas-sajħa tagħkom tafu. Jiena battek fuq id-dinja biex inti solvi problema. U inti f'sax qatt tiġri ma' dik u mal-oħra, qatt toqgħod taħli l-ħin, toqgħod taqbes minn knisja l-oħra, toqgħod palla fil-vojt, toqgħod tagħmel mhux qatt tirrendu kont għas-sejħa li tajtek. Issa peress li naħanin u salvajtek bil-grazzja, mela ma qgħod ora kil-għadba tal-ġenna. Mhux biċċajt ngħidilkom. Morru għaraw l-ewwel Korintim kapitlu 3 u l-ewwel Korintim kapitlu 5. Li għalkemm ħafna ħajsalvaw dawk li ma salvati. Imma l-Bibja tgħidlek ukoll bil-kemm kien u l-opri tagħhom jinħarqu imma ruhom is-salva. Naħu grazzi mulej li ma tkunx l-infer. Imma immaġina inti kif kullum il-ġurnata fit-2023, 24, 25, per eżempju naf immaġina aħna ngħixu diġà fil-post sabiħ diġà u kollox glorious perfett u kulħadd bil-Mercedes, bil-Rolls Royce, bil-Ferrari u int għaddej bil-karrettum bil-ħmar. Tifhmu? Ara dak qiegħed jgħix imma miskin ma faddalx tajjeb. Naqra immaġinazzjoni Gordon style. Alleluja. Amen. Ma nisimgħu moħħkom hemm. L-Spiritu Santu kellimni. Spiritu Santu għad nisma'. Isma' l-Spiritu tal-Molej mhux il-dak taħdej. Moħħkom hawn. Oqgħod attent minn dak li jaħtaflek l-attenzjoni tiegħek. X'tara x'tisma'. Distractions jgħidulhom, distrazzjonijiet li jżommuk fuq il-pjan naturali biss u ma jħallukx tilħaq lan biex tgħix f'din il-ħajja ir-realtajiet tal-isferi ta' smewiet fi Kristu minn issa. Għejx biskop, għejx bilan. Aħżel illum biex ħsibietek u l-ambizzjoni tiegħek ikunu f'affarijiet tas-sema. Ħanilkom ħaġa. Ismawni, jiena stess doqtu u jaġobni. L-ikel nitħanżer doqtu jaġobni. Meta naf affarijiet tad-dinja doqthom xud minnkom id-dinja tagħkom huwa l-ġenna tiegħi u l-infern għalikom. Imma qed ngħidilkom hija di, però m'għandek mid-dnubit kollha li għamilt. Anke kien naqbalhom kollha flimkien. M'hemm xejn isbaħ meta tkun fil-preżenza tal-glorja t'Alla u tara l-qawwa t'Alla topera. Qed tifhmuha? U probabbli hija waħda mir-raġunijiet għaliex fid-dinja mhux ħajkonna xewqa biex nidimbu. Min ikollu xewqa biex jidnek meta int tkun f'dik il-preżenza tangibbli tal-isfera ta' smewit fi Kristu. Qed tifhmu? Halleluja. Mela għejx bilan. Ibda opera minn hawn bħala ċittadin tas-sema fi Kristu smewit. U nvadi din l-art kull fejn Alla jibatek fuq ix-xogħol tiegħek, fl-iskola tiegħek, fil-familja tiegħek u kun dawl fid-dlam fejn hemm il-mart.
ġib il-tama fejn hemm meqteħ il-qalb. Għal ħalli l-sfera ta' smewit tiddomina id-dinja fejn tgħix int fuq id-lamijiet. Kulħadd jgħid talba warajja. Ejda talba wara minn qalbek. Ejda minn qalbek, poġġi jdek fuq qalbek. Isimgħuni, ħantik illum il-ġurnata wieħed minn ħuna telaq il-ġenna mar id-dinja l-oħra. Ningrazzaw l-Alla li kien salv. Misimgħuni. Dak li ħaditlob issa dit-talba, għamela minn qalbek. Titmejjilx balla, għax mhux ħajr nixilek, tkun qed titmejjel bek innifsek. Ejdi talba warajja. Din ħanuħodha minn ktieb ta' Kolossin kapitlu 3. Jiġifieri ħanitolbu il-kelma. I'm gonna pray the word. Ejdi warajja. Ejda qudiem Alla ħaj qudiem Kristu. Kulħadd jgħidi. Il-qawmin ta' Kristu Ġesu huwa l-qawmin tiegħi wkoll. Meta Kristu qam mill-imwiet, jiena wkoll qamt mill-imwiet miegħu. Millum il-qudiem, ħsibieti ikunu fil-ħwejjeġ tas-sema mhux fuq dawk tal-art. Għax jiena miet ħajti hija moħbija flimkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li huwa l-ħajti, Kristu li huwa ħajti, u mbagħad ukoll jien nidher flimkien miegħu fil-glorja. Immewwet ġewwa fija dak kollu li huwa tal-art. Zina, faħx, ġibdiet, xewqat ħażina u rejba li idolatrija. Li minħabba dan tilħaq il-kollha talla lil dawk li ma jobdux. Mela jien ukoll li kont nimxi ukoll f'dawn l-affarijiet meta kont ngħix fihom, imma issa u millum il-qudiem inħalli kollox. Korla, passjoni, ħażen da u kliem li mhux xieraq inwarbu minn fommi. Ma nikdeb fuq ħadd, inżomm il-ħajti ħaġa waħda ma' Kristu, għax jien inżajt il-bniedem l-antik tiegħi bl-emejjel tiegħu. U millum il-qudiem jiena konxju u biskop nilbes il-bniedem ġdid fi Kristu li jiġġedded dejjem jum wara jum skont tixbija ta' min ħalaqni u jiena nikber fih. Għaliex jien millum il-qudiem il-sir fi Kristu. Millum il-qudiem jiena mażul wieħed mill-mażulin tal-Alla. Mażul min Alla. Qaddis u maħbub fi Kristu. U għalhekk nilbes sentimenti ta' ħnina, tjieba, umiltà, ħlewwa u sabar. U bil-paċenzja, nieħu paċenzja b'ħuti u ħuti bija, u jekk xi ħadd min ħuti jiġġarraf jew jiżbalja, jiena wkoll naħfirlu naħfrilha bħalma l-mussier ħafel lili fi Kristu. Nilbes l-imħabba ta' Kristu li hija l-qofol tal-perfezzjoni. U nħalli slim ta' Kristu jsaltan f'qalbi dak is-slim li għalih jien kont imsejjaħ biex insir ġisem wieħed miegħu. U ta' dan inrod ħajr lilek u Alla. Millum il-qudiem inħalli l-kelma ta' Kristu tagħmmar sħiħa fija. U nitalmu bl-erf kollu u nwiddeb il-ħuti u ħuti lili bis-salmi u l-nijiet u bil-għana spirituali u bratt il-ħajr inkanta minn qalbi l-nijiet Alla u l-Alla. Kull ma nagħmel millum il-qudiem u kull ma ngħid nagħmlu kollox fisem il-Mulej Ġesu u nirrott il-ħajr lill-Alla l-Missier permezz tiegħu. Ejdi warajja Mulej, illum jien tiegħek. Illum jien naraf li nimsejjaħ biex ngħix fir-realtajiet, veritajiet tal-isferi, tas-smewwiet, tad-dimensjonijiet fi Kristu Ġesu li ġew lesti għalija.
U ma rrid inħalli xejn u ħadd li jwaqqafni minn dan. Moħħi u ħsibijieti huma moħħ u ħsibijiet Kristu. U dak kollu li mhux ġej minnek inġarfu u nwaqqgħu għal glorja tiegħek Missier f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Id-dem ta' Ġesu ħasilni, naddafni u qaddisni għal glorja tiegħek Missier. Illum jien ambaxxatur tal-isferi tas-smewiet tas-saltniet tas-sema ta' Alla fuq din id-dinja biex il-xewqa u t-talba ta' Sidi s-seħħu ssir f'ħajti u fil-ħajja tiegħi fuq pajjiżi, fil-knisja tiegħi u fuq il-familja kollha tiegħi. Li s-sema is-saltniet tas-smewiet jiġi fuq din l-art. U r-rida tiegħek isseħħu ssir. Kull fejn immur u kull fejn jien niġi mibgħut għal glorja tiegħek Missier. Ix-xitan huwa taħt saqajja. Illum jien rabbieħ. Illum jiena mifdi bid-dem ta' Kristu. Ma nimxix fil-biża' u l-intimidazzjoni, imma nimxi bil-fidi u fl-imħabba. F'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Hekk ikun. Amen. Halleluja. Għatu glorja lil Mulej. Halleluja! Umu bil-wifqa zaħwa. ħattu pieċir. Għabli ġud minnkom għal-kolkom morru id-dar u derġaw tomu duwa sew. Amen. Jekkaw xaħat il-lejla, u xaħat il-lejla ġdijt, jew għall-ewwel darba tiġi ta' ħajtek il-ġesu għalli dejk. Jekk għaddik it-talba ovvjament u għatta minn qalbek salvat, issa stess. Amen. Ma għalikom li jintom għattara dal-messaċ. Mur immedida da kollu li smajt. U naqdu maħna dan il-weekend. Nar is-sibt u nar il-ħadd. ħajkonna miracle service għal weekend tal-għajt. Ejjew waraw il-qawwa tal-Mulej. Ejjew waraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Ejjew esperjenza u l-qawm minn spirituali li Alla tisawwa fuqna, fuq din il-ġema, fuq din il-knisja, fuq dan il-poplu, River of Love. Nisidnukom kunu magħna. U l-ġimgħa d-dieħla kalla jrid minn nhar it-tlieta li ġej il-11 ta' April sal-ħadd 16 ta' April ħajkonna magħna bosta kellema minn madwar id-dinja mill-Amerika, mill-Awstralja, mill-Afrika, mill-Ewropa, minn Malta għal konferenza nazzjonali Holy Spirit Conference. Tistgħu tiġu tirreġistraw fil-bib ejjew titilfuwix. Ħajkun hawn madwar 30 kelliem u kelliema jekk mhux iktar. U ħajkun hawn sessions fil-għodu u sessions fil-għaxija. Hemm registration xi ħaġa żgħira għall-ispejjeż ovvjament, imma pija inħeġġitkom ejjew warawna u ejjew u rċiv dak kollu l-Mulej għandu għalik. Il-paċi magħkom, narawkom il-weekend li ġej. God bless you. Alleluja. Jekk